Il-prefazzju. Il-prefazzju jibda bid-dialogu bejn is-saċerdot u l-ġema. Wara t-tislima tas-soltu, is-saċerdot jistedinna biex nerfgħu qlubna lejn Alla u nroddulu ħajr. Imbagħad jissemmew ir-raġunijiet li għalihom hija ħaġa sewwa u xierqa li nroddu ħajr lil Alla. Fil-festi jew f'xi żminijiet speċjali tas-sena liturġika, filwaqt li r-ringrazzjament jibqa' indirizzat lil Alla li bagħat lill-Ibnu fid-dinja, il-Knisja tenfasizza xi aspett partikolari mill-pjan ta' Alla għalina l-bnedmin li jaqbel mal-festa jew iż-żmien li jkun. L-aħħar taqsima ta' Ratti l-ħajr iddaħħalna fil-kant tal-Qaddis li bih ninaqdu mal-Knisja tas-sema, l-Anġli u l-Qaddisin biex bil-kant tagħna nesprimu l-ferħ ta' dak li Alla għamel għalina.